U Johnny, kont qed infittek barra, x'qed tagħmel ħi? Għax qed nipprova nagħmel inkjesta sewwa. Tipprova żifna qiegħed jaw. Qed nipprova nagħmel inkjesta żifna. Inkjesta xiex, Qed nipprova nara sewwa minn seta' kissirlu rasu l-monument ta' Ħalluqa. Għax ħanajlek tkun twil biex tilħaq ma' dak il-biċċa. Ejwa rajt, issa taħħa. Ok, Johnny, ħallik mill-monument ta' Ħalluqa bħalissa. Fuq iż-żifna ba'. Iż-żifna bomba Peppi sewwa. Tajjeb, Tajjeb, man qed nitgħallimha sewwa u ħanajlek ma tantx tqila biex titgħallimha da. Le. Vera, jekk tagħmel bħal ma nagħmel jien sewwa, tiftakarhom żgur il-passi. Kif, għajdin? Mela ħanorik sewwa tolli jdejk il fuq sewwa u tispara erba' fl-arja sewwa. Għax issa fetaħ is-season tal-kaċċa. U mbagħad tagħmilna hekk sewwa u naqa' boxing sewwa u tnejn il-pun sewwa u tiftakar f'John Bundy u Jason McAuliffe sewwa bħalissa dawk hekk għaddejjin bil-boxing sewwa. U mbagħad just in case sewwa l-gamija ma taħrablek terġa' tnejja tnej oħra. Ħalli żgur tniżżilha sewwa. U mbagħad sewwa toqgħod kaxkar saqajk hekk. Ishom ġejn il-pulizija tal-li għalik meta tkun qiegħed bil-kaċċa sewwa. U jekk pereżempju jiġu il-Ministru sewwa u inti tkun kaċċatur u jħabbatlek fuq il-bib sewwa u biex jgħidek joqgħod jitnejjek bik sewwa jekk kien kaċċatur. Aqbis tnej fuq l-sunku. Vera ma tinsiex hekk. La, ma tix nippruvaw. Ejja ħantuha, ejja. Ma naf ngħid tal-kaċċa sewwa. U mbagħad ngħid il-boxing sewwa John Bundy. U mbagħad hekk sewwa, u mbagħad terġa' tispara tnej il fuq sewwa. U mbagħad ishom ġejjin il-pulizija u ħabbirna hekk u sabbat u tieħem u jieħu dawad. Tajjeb, proset, tajba. Għaxan sissa xanda tifsib. Allura. Isma. Tajba. Mary Jane, tal-mita wkoll Mary Jane, ġejja. Ux tiġi Mary Jane, dajn mussa ngħidilha tiġi Mary Jane, min jafx kull bomba tiflaħ jkun hemm tisfen u żegglek hemm. Dajn mussa ngħidilha tiġi l-Mary Jane. Tiddejja naħseb inti. Niddejja, ejja, u ħanajlek Peppi ġrat li waħda dil-ġimgħa ħanajlek tinkiteb. Ġara le. Kelli tadberik, ġi tadberik għandi. Tajjeb, ħaġa tajba tadberik. Żgur! Mela ħanajlek ġarali sewwa kont jgħid fil-gallerija Peppi sewwa qed impejjeb sigarett hemm mal-kwit relax sewwa u f'daqqa waħda nara żewġ abbatini ġejjin sewwa. U warahom aqta' min kien hemm. Min kien hemm? Lis-off. L-arċisqof tittajt. Lis-off tawdex Mario Greg ġifirik lid-dar. U mela lis-off tawdex ibirek Malta. U mela dak issa mhux fuq kollox qed jindaħal ħalajlek qed jeżu melħa. Ora, kif mort imma, kif mort? Bomba ħanajlek kassaħni, X'għamel? Kassaħni ta' vera. Daħħaltu d-dar jena sewwa, ftaħtlu s-salott, uħriġna gallettini, u ftit karawett, mbagħad tajtu tgħinna agrok whisky sewwa, ħalli jħossu qatis. U mbagħad insomma fajtlu ftit flus fis-sasla u qabadiel insomma fuq di ħanajlek billaħni fuq il-VF. Fuq l-IVF. ħanajlek kassaħni Peppi ta' kassaħni ta' vera. Iwa kesħek għaliex kesħek? Hija bejnietna sewwa bejn żewġ tirġiel. Tgħidlix illi inti sewwa fuq di tal-VF taqbel li għandhom jifriżawlek il-bajtu. Dak mhux għal dawk il-bajt qed jitkellem u taf. Mela kellha raġun Mary Jane ħalajlek. Għandi dak fuq il-bajt tat-tiġiġ qed jitkellem. Tiġiġ. Għax minn dogonzi qed jidħol fil-ġejjen jagħmellek il-frejjeġ u jaħraqhom. Għand li kulħadd jaqbel li jitfaħħom fil-friża l-bajt. Isma' l-aħħar darba li ġejt ta' gonzi tal-kċina semmejta wkoll. Ejja kombinazzjoni u minn fejn taħseb li ċaba Joseph Muscat di tal-billboard di li hemm għawx ismu gonżiet jaqli l-froġa maraħ. Sewwa dik mhux minn għandi ċabuha, sewwa qed ma jridx jiġi jgħidli Joseph Muscat illi ma jaraħx ix-xarabanku. Mela, ma jaraħx. Ħanajlek Peppi, ħammur lem sewwa għaliex għada għandi biċċa xolma tal-arrifa min jaf kemm deħl in-nies il-belt ħabbat is-sifla li mort ivvintajn ara ħammur tlaqna lem. Tajjeb, mela naraw il-Kajboy ukoll fiż-żifna għada.